B'investiment massiċ ta' 17 miljun euro, il-Gvern ħabbar proġett li se jgħin iż-żgħażagħ b'imġiba diffiċli. Fl-imtarfa se tinbena faċilità state of the art li tiflaħ sa' 24 minuri li jew ikollhom sentenza l-qorti jew inkella juru diffikultajiet fl-imġiba u l-emozzjonijiet tagħhom. Din il-faċilità se tinbena fuq xejn inqas minn 15 il-tomna ta' art u huma biss ftit aktar minn 4 minnhom li se jiġu żviluppati għaliex il-kumplament se jkunu spazji miftuħa li jħeġġu l-attività fiżika, l-isport u l-kuntatt man-natura. Se jkun hemm 4 blokok b'6 appartamenti l-waħda u l-kmamar se jkunu mibnija b'tali mod li jassiguraw is-saħħa u s-sigurtà taż-żgħażagħ li jevitaw kull periklu. L-infrastruttura tal-post hija mirata li tiffaċilita l-proċess ta' riforma fiż-żgħażagħ u tajnhom jemmnu fihom infushom filwaqt li tkattar fihom sens ta' responsabilità u dixxilpina. Il-binja se tinkorpora fiha l-element kruċjali tas-sigurtà kemm fuq ġewwa u anki fuq barra, minn fejn se jingħataw servizzi psikoloġiċi u soċjali minn tim multidixxiplinarju ta' professjonisti. Il-Ministru għall-Ġustizzja Soċjali Michael Falzon qal li dan il-proġett li huwa wieda elettorali se jkun wieħed mill-akbar proġetti soċjali ta' kull gvern ma' żgħażagħ li għalkemm ikunu żbaljaw ma jfissirx li għandhom jiġu kkundannati għal ħajjithom. Konna każi fejn konna tfal li kollhom imġiba problematika ħafna fejn qabel kien jew jintbagħtu l-jors li huwa l-ħabs għal dawk under 23 jew inkella ġieli kienu jispiċċaw ballun b'hekk u x'każ psikjatriku jew x'każ ta' mġiba. Hawnhekk għall-ewwel darba kellha jrid pajjiżna jkollna faċilità li għandha indirizzata speċifikament għal dawk it-tfal biex jirċievu terapija necessarja biex huma wkoll jintegraw ruhom lura fis-soċjetà. Dan iċ-ċentru huwa proġett ikbar meta wieħed jarah f'kuntest ta' bidliet u proġetti kbar oħra illi saru fl-aħħar snin. Għamilna l-ewwel darba policy nazzjonali għal fejn tfal, għamilna wkoll liġi ġdida l-ħarsin ta' tfal, daħħalna kunċetti ġodda bħal huma l-mandatory reporting, bħalma għamilna li kull deċiżjoni hija appellabbli hija saħansitra subject to judicial review. Għamilna tant affarijiet iċ-Children's House, iċ-ċentru tal-ibwar, għamilna anke ftehimiet ma' diversi għaqdiet ma' stakeholders oħra, inħarsu l-qudiem li nagħmlu iktar.